Il-Knisja ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid din is-sena għandha anniversarju importanti hekk kif qed tfakkar il-50 anniversarju minn meta kienet ikkonsagrata. Għal dan il-għan din il-parroċċ organizzat numru ta' avvenimenti li qed ifakru dan l-anniversarju importanti kif jispjega l-kappillan Dun Markandre Camilleri. Nhar l-erba' ħajjiġi l-Arċisqof flimkien mal-Isqof ukoll Emeritus u se niċċelebraw qudisa pontifikali li fiha nfakru dak li seħħ 50 sen ilu u kif għamilna matul is-sena kollha kull attività li għamilna rbatnija ma' waħda mill-opri tal-ħniena. U l-opra tal-ħniena li jmiss dakinhar hija kont il-ħabs u ġejtu żuruni. U għalhekk wara l-qudies nagħmlu purċissjoni bl-istatwa titolari ta' Kristu Re li għall-ewwel darba sa tkun tiddaħħal ukoll fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn hemmhekk se jkollna wkoll mument ta' talb flimkien ma' residenti biex hekk ukoll nuru li l-Knisja mhux biss hija l-Knisja tal-bini imma niftakru wkoll il-Knisja hija l-komunità il-poplu tal-Alla ħaj. Il-Knisja Parrokjali ta' Raħal Ġdid matul l-aħħar snin bdiet proċess ħieħ ta' dekorazzjonijiet fost oħrajn pitturi, statwi u anke ndurar u restawr. Saru diversi proġetti. L-ewwel nett hemm proġett kbir ta' manutenzjoni tal-Knisja kollha minn barra, ġifieri diġà sar ħafna xogħol fuq il-bjut tal-Knisja, bdejna xogħol fuq il-kopletti u kalla jrid is-sena d-dieħla sassir ukoll il-faċċata tal-Knisja. Minn ġewwa qed isiru numru ta' statwi tal-istukko mad-dawra kollha tal-Knisja f'in-niċeġġ vojta li kien hemm fuq l-arkati l-prinċipali. Saret dis-sena wkoll il-Galerija tal-Organi mill-ġdid, ma kienx hemm qabel saret iġib l-iskultura bl-induratura u sa tkun lesta biex tinġawgurata propju dakinhar tal-konsagrazzjoni tal-Knisja. Qed isiru wkoll il-pitturi kollha li kien hemm mad-dawra t'isfel tal-Knisja kien hemm il-frames apposta lesti imma l-pitturi qatt ma saru. Diġà saru numru minnhom madwar l-artali u mill-erba' l-kbar tal-kappelluni diġà saru wkoll l-ewwel tlieta. Saru l-linef, il-brazzi, ġifieri ħafna xogħol ma waqafna fl-ebda mument ma waqafna imma ta' prezza l-ħeġġa kbira tan-nies biex jaraw il-Knisja tagħhom imżejna u mlibsa kif jixraq. Dawn il-proġetti qed ikunu possibbli l-aktar għall-għajnuna tal-kongregazzjoni l kull darba tisma' l-appell tal-kappillan. Nirringrazzja l-Alla kontinwament tal-ġenerożità kbira tal-poplu ta' Raħal Ġdid. Kull ma sar sissa kollox huwa mħallas. Kull darba li noħlom bi proġett ġdid ngħid imma tgħid id-darba jinġabar, sissa grazzja tal-Alla kollox inġabar. Fl-istess ħin nipprovaw nsibu sponsors u għajnuna minn kull imkien biex ix-xogħol ma jaqta' qatt. Bħalissa wkoll f'din il-lokalità għaddejn il-preparamenti għal festa ta' Kristu Re li din is-sena se tilħaq il-qofol tagħha il-ħadd 30 ta' Lulju.